Dik li kellha tkun ġurnata tax-xogħol normali inbidlet fit-traġedja għal familja minn Ħażebbuġ. Il-vittma huwa Mario Vella, ħaddiem ta' 57 sena. Kien fis-sigħat bikrin ta' filgħodu meta seħħ l-inċident fil-mini ta' Ħalkirkop waqt li kien qed isir xogħol ta' manutenzjoni. Jidher li l-vittma kien qed jagħmel xogħol ta' tindif f'din il-mina meta l-xi raġuni waqt li kien fuq il-ħajab inadda fis-saqaf huwa spiċċa maqbud bejn is-saqaf tal-konkos tal-mina u l-istess ħajab. Mal-ewwel waslu l-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll tim mediku mid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Sfortunatament Mario Vella ġie ċertifikat mejjed fil-post. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Nadin Lija li ordnat li ssir inkjesta u ħattret diversi esperti sabiex jassistuha. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin. Ix-xogħol f'dawn il-mini kien qed isir bħala parti minn programm ta' xogħlijiet li għaddej bħalissa f'mini diversi madwar Malta, manutenzjoni strutturali, installazzjoni ta' dwal ġodda u sistemi ta' kameras tas-sigurtà.